Kien nhar il-ġimgħa li għaddiet meta l-Gvern ħabbar li kien qed jinnomina lil Godwin Grima bħala regolatur biex jassigura trasparenza u skrutinju ta' min japplika għaċ-ċittadinanza b'investiment. Grima kien segretarju permanenti ewlieni u segretarju tal-Kabinett fi żmien amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Madankollu minkejja li l-istess Godwin Grima ħadem il-viċin mal-amministrazzjoni preċedenti, il-fatt li ġie nominat għal il-kariga minn dan il-Gvern wassal biex deputati nazzjonalisti jindirizzaw kliem dispreġġattiv fil-konfront tiegħu. Waqt programm il-ħadd filgħodu fuq Radio 101 id-deputat nazzjonalista George Policino li bħala ex-Ministru Nazzjonalista kien ipoġġi fuq l-istess mejda tal-Kabinett ma' ġenb Godwin Grima qal li l-istess Godwin Grima m'għandux melħ f'moħħu la darba aċċetta li jkun regolatur ta' skema bħal din. Anzi, jiena niskanta kif ċerti nies illi suppost għandhom melħ f'moħħhom jaċċettaw biex ikunu regolatur ta' skema bħal din. Jidher li l-Partit Nazzjonalista ser jibqa' dejb kampanja ta' negattività fil-kritika tiegħu fejn anke juża l-lingwaġġ biex igerrex nies validi milli jagħtu sehom mal-ġid tal-pajjiż. Kien tard il-ġimgħa filgħaxija li l-Parlament approva fi stadju ta' tinqar l-emendi tal-liġi dwar il-ksib ta' ċittadinanza b'investiment. Fi kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat l-Oppożizzjoni Nazzjonalista għandha biss il-għan li ttellef. Saħansitra George Policino ddeskriva din l-iskema bħala waħda muqżiża dan minkejja illi diġà hemm ħafna investituri interessati f'din l-istess skema. Kieku għandi rispett lejha nnifsi noqgħod lura milli nassoċja ruħi jew niġi b'xi mod f'kuntatt ma' skema muqżiża bħal din. Naħseb illi kull min imiss ma' skema bħal din m'għandux rispett lejh innifsu. Minkejja l-biża' u dubji li qed jippruvaw ixerdu esponenti tal-Oppożizzjoni, il-Gvern jinsab determinat li jintroduċi din l-iskema li għandha lan li tattira nies barranin ta' valur u li jistgħu jikkontribwixxu fl-ekonomija permezz ta' investiment.